Mill-kliem tal-liema li mutajjeb għal xejn għal preżentatur u attur li għamel il-parti prinċipali fil-pantomina tal-miliet u jinsab pass il-bozz sabiex jibda jsegwi degree fil-qasam soċjali fl-Università ta' Malta. Din hija l-istorja ta' Joseph Borch, magħruf bħala George tad-Donuts. Minkejja li dejjem narawh daħkan u bil-karattru ferrieħi tiegħu inniżżel bissima fuq bosta saħansitra s-segwaċi tiegħu, it-tfulija ta' Joseph ma kienx waħda faċli. Meta kien l-iskola kien spiċċa buljat minn għalliema li meta kien jieħu l-inizjattiva sabiex jipparteċipa f'xi attività dejjem kienet tgħidlu li mutajjeb għal xejn. Dan waslu biex ta' 13-il sena jitlaq mill-iskola u jibda jaħdem bħala cleaner fl-lukanda. Kienu jwarbuni, teacher partikolari kienet tuħseb dawn il-prize day meta nasal qudiem ma kienet tgħid isma' mur lura fil-klass int m'intix kapaċi, int mqareb, m'intix tajjeb, fl-iskola m'intix qed tmur tajjeb. U kienet xi ħaġa li ma' żmien sakemm kolli dawk it-13-14 sena ma kontx nagħti każ, imma malli qbist tleta ta' 16 dak il-leħen kont nisimgħu ġew id-dnejja li int m'intix kapaċi, int m'intix kapaċi. Il-kliem ta' din l-għalliema li mutajjeb għal xejn dejjem baqa' f'moħħu. Meta kien se jidħol fid-drama beda jibża għax dan il-kliem qiebes baqa' jberrem f'moħħu. Iżda bl-għajnuna tal-familja u l-ħbib tiegħu prova dejjem jimxi l qudiem. Tant li fl-età ta' 41 sena, f'Ottubru li għadda beda jsegwi kors dwar ix-xogħol soċjali fl-Università ta' Malta. Kors preparatorju għal meta se jibda jsegwi degree ta' Social Work fl-Università ta' Malta. Ta' nagħmel pass nisma' dil-vuċi tgħidli int m'intix kapaċi, ersaq lura. Joseph spjega kif 6 snin ilu irnexxielu jiltaqa' mal-għalliema u magħha tkellem dwar l-effett ħażin li ħallit fuqu. U din xirratni għajtitli, ma jtitlix George għajtitli Joseph għaxi kienet tallimni u bdiet tgħidli proset għax insegwik fuq it-television, insegwik fil-programmi, kemm nieħu pjaċir narak, inti kont student tiegħi u dak il-ħin ma kellix rabja. Infatti qabel bdejt ngħidha li kelli ngħidha tisma' li ħanajdlek la rrid uweġġak u laqqas li rridek tibqa' taħseb fuq jew li tħossok guilty, imma rrid ngħidlek. Għadtilha jien li da snin kollha nisma' l-vuċi tiegħek ġew id-dnejja li jiena m'iniex kapaċi. Joseph temm l-intervista b'messaġġ ta' kuraġġ sabiex ħadd ma jaqta' qalbu. U anke dal-messaġġ li rrid iwassal lil min qed isegwi li wieħed għandu jagħmel kuraġġ ma jaqta' qalbu qatt, jinsa xi jgħid ħadd ieħor.